Ġiet inawgurata blokka mkabbra modernizzata fl-iskola sekondarja ta' Żejtun. Dan bħala parti minn investiment ta' 5 miljun euro li qed jara t-tiġdid tal-blokok kollha f'din l-iskola. Waqt żjara tal-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana f'din l-iskola u l-blokka l-ġdida magħrufa bħala blokka 4 ġie spjegat li din ġiet estiża billi-nbena sulari ieħor fuqha. Dan bħalma qed isir fil-bqija tal-blokok fl-istess skola. Fil-fatt permezz ta' din l-estensjoni mifruġa fuq aktar minn 2500 metru kwadru, żdiedu 13 il-klassi kif ukoll 8 laboratorji għat-tagħlim tax-xjenza, 2 klassijiet għal Home Economics u klassijiet għall inġinerija u d-disin. Dwar dan u aktar tkellimna mal-kap tal-iskola Anna Spiteri Mejlak e kif spjegat li dan il-proġett jrid jittieħed f'kuntest usa tal-proġetti li diġà tlestew u li għadhom qed isiru fil-blokok l-oħra. Sissa milna erba binjiet, ilna sentej u nofs għaddejjem dal-proġett u kull solar tagħna kmamar speċjalizzati li qabel ma kenniex bħal laboratorji ta' xjenza, bħal kmamar vokazzjonali ta' hairdressing, hospitality and so on. Baqa l-Block 5 li qed jiffinalizza viċin li ninawguraw ukoll hekk il-Bambinirit, is-sala li qiegħda warajna u l-outer area li qegħdin bħalissa fiha biex ukoll tieħu refurbishment li għandha bżonn. Blokka numru 1 u 2 tlestew fil-bidu tas-sena l-oħra, filwaqt li blokka 3 tlestiet tal-bidu tas-sena skolastika 2020. Ix-xogħlijiet fuq il-blokka tal-amministrazzjoni, jiġifieri blokka 5, qegħdin isiru bħalissa filwaqt li l-landscaping taż-żoni miftuħin tal-iskola se jsiru wara. Dan il-proġett qed isir f'fażijiet differenti sakemm isir ix-xogħol numru ta' studenti se jitalmu fil-klassijiet temporanji. Dawn huma attrezzati bl-apparat kollu neċessarju għat-tagħlim bħal kwalunkwe klassi oħra. Dan qiegħed isir kemm biex tingħata priorità lis-saħħa u s-sigurtà tal-istudenti kif ukoll biex l-istudenti jibqgħu jirċievu t-tagħlim tagħhom f'din l-iskola minflok ma jintbagħtu fi skola oħra. Intant il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana esprimiet is-sodisfazzjon tagħha x-xogħol li qed isir f'din l-iskola. Tenniet li dan ix-xogħol jikkomplement oħrajn li qed isiru fi skejjel oħra sabiex it-tfal u żgħażagħ Maltin u Għawċin jingħataw l-aqwa edukazzjoni possibbli f'ambjent li jixraq. Qed ninvestu ħafna fl-iskejjel tagħna mhux biss fl-infrastruttura ma wkoll anke fir-riżorsi kollha meħtieġa. Dan jimpatta b'mod dirett ukoll fir-rendiment akademiku tat-tfal tagħna, però qed naraw kif qed noffru infrastruttura li tindirizza l-ħiliet u l-bżonnijiet tat-tfal b'mod differenti, b'mod iktar wiesa'.